Il-membri tal-Gvern fil-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi reġgħu oġġezzjonaw li l-Kumitat jiddiskuti il-kuntratt kontroversjali ta' 80,000 euro li l-Awtorità tat-Turiżmu tat lil Konrad Mizzi wara li dan irriżenja minn Ministru tat-Turiżmu. Il-Whip Laburista Glenn Bedingfield ikkwota stqarrija tal-Gvern li ħarġet ix-xahar li għadda fejn intqal il-kuntratt ta' Konrad Mizzi jirrelata għal kontijiet għas-sena 2019 li ma kontijiet għadhom ma tpoġġewx fuq il-mejda tal-Kamra u għalhekk dawn ma jistgħux ikunu diskussi. Id-Deputat Nazzjonalista Chris Said qal li m'għandux ikun hemm diffikultajiet li jsiru l-mistoqsijiet dwar il-kuntratt lil Konrad Mizzi. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami qal ir-ruling appella għal buon sens u li biqbil li l-kuntratt ikun diskuss. Filwaqt li d-Deputat Nazzjonalista Kerol Aquilina qal li l-Gvern diġà ta' il-kunsens għal din id-diskussjoni għaliex fl-aħħar laqgħa kienu ddikjaraw li kienu lesti jiddiskutu dak li seħħ fl-2018 u fl-2019. Ix-xhud fil-laqgħa tal-PAC kien il-Kontrollur Finanzjarju tal-MTA Brian Azzoppardi illi qal li ma jafx kemm ingħataw konsulenzi fl-2018 għalkemm jaf min huma l-konsulenti tal-awtorità. Huwa sostna li fl-2019 l-MTA irdoppjat il-ħlas għal konsulenzi fl-ammont ta' 160,000 euro. Intant waqt l-istess laqgħa Kerol Aquilina staqsa dwar il-marketing ta' €1,000,000 li l-MTA tat lil VistaJet. Il-Kontrollur Finanzjarju qal li hu ma kellux kopja tal-kuntratt. Il-kumpanija VistaJet kienet fl-eqqel ta' kontroversja dwar il-fatt li kienet taret minn Malta lil Azerbajġan propju dakinhar li ċ-Chairman tal-Pilatus Bank kien inqabad ħireġ mill-istess bank. Azzoppardi konferma li dawn il-€1,000,000 ħarġu mill-fondi tal-MTA u saħaq li ma jafx jekk kienx hemm l-involviment tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru filwaqt li qal li m'għandux rapport dwar x'ħall pajjiż minn dawn il-€1,000,000. Il-kumpanija VistaJet ingħatat €1,000,000 mill-MTA li s'issa għadu mhux stabbilit x'inhi r-raġuni għal ingħatat din is-somma.